Il-ġimgħa filgħodu sar l-ewwel smigħ fit-tribunal li se jisma' l-każi ta' droga skont il-liġi kif kienet mibdula mill-Gvern fl-aħħar xhur. L-anaħari ta' dan it-tribunal u għalhekk ta' liġi u li jkun hemm trattament u riabilitazzjoni għal min għandu l-problema ta' droga minflok kastik. B'din il-liġi se jkunu persuni li jinqabdu b'sa 2 grammi droga, 2 pirmli jew inkella 3 grammi u nofs ta' kannabis li se jidhru quddiem it-tribunal minflok quddiem il-qorti tal-magistrati. Din tott ukoll jekk wieħed jinqabad tat-tieni darba. Fl-ewwel jum tal-ħidma fih dan it-tribunal instemaw aktar minn 20 każ. One News tkellem mal-Kummissarju Viki Xiknuna qabel bdiet l-ewwel seduta. Min ħajġi hawnhekk l-ewwel darba se nkunu qegħdin naraw ftit is-sitwazzjoni tiegħu, naraw jekk għandux problemi, jekk għandux bżonn għajnuna u ħanoffruha. Dinha xi ħaġa qabel ma kienx issir, għax qabel kien xi ħadd imur il-qorti u jitlaq conditional discharge probabbly u ħadd ma jkun jaf sar minnu. Jekk persuna tinqabad tat-tielet darba titressa quddiem il-qorti tal-magistrati. F'każ li l-qorti tal-magistrati tara l-bżonn ta' riabilitazzjoni għandha dritt li tirreferi l-każ lit-tribunal sabiex il-persuna tingħata l-għajnuna. Il-Kummissarju għall-Ġustizzja mhix membru tal-Ġudikatura, iżda hija social worker li għal tul ta' żmien ħadmet ma' persuni li kienu vittma ta' droga. Llum ħatkun mix ta' il-lat soċjali li jiena dejjem ħdimt fih u li huwa l-qalbi ħafna, però wkoll ħajkun hemm naraw li dak li jkun jieħu il-messaġġ li dawn huma affarijiet li mhumiex legali, però li aħna maħniex qegħdin biex nagħtu kastik imma biex ngħinu.